nixjieħ xibqa fija mis-sabiħ li saħħarte kbir. Jien la jqarribni żmien lejn xifer il-ġejjin ma nibqax li jien. Jekk niġi f'dak l-estrem jibret tiegħek ħadd id-dem tajt isir dan sem. Jekk b'saħħti ma nibqax li ma tabbandunax żejjed ma tarax. Jekk nibda ngħid il-ħmerijiet dak il-kliem ta' imħabba jdub u jgħid fiskit. Jekk il-passat nibda ninsih nixtieq li tfakkarni int fis-sabiħ. Għajdli li ma tinsinix xorta jtikmix minni ma jaħbix. Dak illi jien għalik tajdli għandi d-dinja bik imħabti ġarra fix. Kif nista' ngħix mingħajr eżatt li di ċertezza fija ma tmut qatt. Wedni mill-ġdid li fil-ħażin li fix-xjuħitna nwensu lil xulxin. Wedni li tkun int il-bastun jekk fuq riġlejja ma niflaħx inqum. U jekk xi kliem nirrepetih ma tgħidx li qed nobloq u niblih. Qalbi nurik tinkwetax mill-kelma tiegħi le tiddubitax. L-imħabba lik ma tispiċċax. La żmien itir il-bajtar ikun sar Għalija tkun jum wara jum. it-talba tiegħi kif mir-raqda nqum. Qalbek tifnix Tal-ħsibiet sa tmiem tal-mixjan żomm dawn